Raġel ta' 42 sena minħal qormi baqa' jinżamm arrestat wara li ġie akkużat li fil-lejl ta' bejn l-24 u l-25 ta' Jannar ħaraq il-vettura ta' gwardjan tal-ħabs. L-allegat każ seħħ fi triq San Edwardu f'Ħalqormi. L-imputat ġie akkużat ukoll li waqt l-arrest tiegħu fl-asta ta' Ħalqormi darab surġent tal-pulizija. L-akkużat wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Ir-raġel ġie identifikat mill-investigazzjonijiet li saru mill-iskwadra tar-reati maġġuri u l-Pulizija tad-Distrett ta' Ħalqormi. Teo Vella, segretarju tat-taqsima tal-forzi dixxiplinati fil-General Workers Union, esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal fatt li tressaq persuna quddiem il-ġustizzja. Saħaq li l-uffiċjali li jaħdmu f'postijiet bħal ħabs jagħmlu xogħol importanti, xi drabi taħt sfidi differenti, u esprima s-sodisfazzjon għan-negozjati li għaddejjin mal-Gvern biex jitjiebu l-kundizzjonijiet ta' dawn il-ħaddiema wkoll. Qegħdin fin-negozjati tal-ftehim kollettiv dawn għandhom kundizzjonijiet minn 1994, dak iż-żmien kienu diġà inferjuri l-kundizzjonijiet u għaldaqstant ejja nagħlqu ejja ntuhom pakkett li jxraqilhom dawn il-ħaddiema għax għad jagħmlu xogħol imprezzabbli għas-soċjetà. Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu wieħed mit-tliet irġiel mixlija bil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia waqqa l-appell biex jikkontesta d-deċiżjoni tal-Qorti Kriminali li rrifjutat 118 l-eċċezzjoni li preżenta l-akkużat. L-appell kien mistenni jinstema' l-erba' filgħodu iżda Muscat qal lill-qorti li kien se jwaqqa' dan il-każ ta' appell. Din id-deċiżjoni mhux mistennija jaf tissuġġerixxi li Muscat mhuwiex lest jikkontesta l-każ tal-prosekuzzjoni fil-konfront tiegħu. Osservaturi fil-qorti qalu li din id-deċiżjoni jaf ikollha riperkussjonijiet fuq il-każ ta' tliet irġiel mixlija bil-qtil u potenzjalment fuq il-każ tal-allegat mandant Jorgen Fenek. Fid-dawl ta' dan l-iżvilupp l-imħalfin Market Kuti, Joseph Zammit McKeon u Giovanni Grixti ipposponew is-seduta għal April li ġej.